L-għodwa tajba. Illum it-tlieta 10 ta' frar nilqawkom għal din il-quddiesa fil-festa tan-nawfraġġju tal-Apostlu Missierna San Pawl mill-Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu ġewwa l-Belt Valletta. In-nawfraġġju ta' San Pawl fuq il-Gżejjer tagħna kien providenzjali għaliex Malta rċiviet il-fidi f'Ġesu Kristu fi ftit żmien biss wara t-tluħ tal-mulej fis-sema. Għalhekk biex xieraq li f'dan il-jum niftakru bożza kbira jum il-magħmudija ta' pajjiżna. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna bis-sem tal-Kapitlu tal-Kolleġjata.
tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj u nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb għalli nċelebraw il-misteri qaddisa fis-solennità tal-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna. Nistqarla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
excelsis Deo.
nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb, inti joġbok li l-apostlu missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u xandrilna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem nrodulek ħajr, għatħabbrik u l-imħabba li wera magħna, u li nżommu sħiħu bla mittifes, it-talim li tagħna bil-kelma u bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu sidna li walla, u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u modija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li int tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Inti ma tridx li hemm l-erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq ewda dgħajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħalliet lid-dinja żerriegħa ta' nisel ġdid. Imbirka l-ewda li biha isir il-ġid. Il-kelma tal-mulej. sagrifiċċju ta' razz il-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu baħana ferriħin. Dawk li baħru fuq li ċfna, li jinnegozjaw fuq libra laħatarf. Raw l-opri tal-mulej u leġubiet tijaw fih il-baħar. U ordna u qajjem rifnu li anqal imwiġ il-baħar. Olew sa smewwiet nislu saqih il-baħar, qalbhom bdiet ferfer bil-biża'.
jitbandlu ix-xenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil mulej flem tagħhom u mitwejja tagħhom enisom. U bidel ir-rief nufsiffa u sikket mewġ il-baħar u ma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li jixtaqu. Ħajroddu ħar lil-mulej għal ġubitu għall-ġubiet tiegħu għall-bnedmin. Il-Maltin ġabu ruħhom magħna bih l-ewwel ma bħala. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, ġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Gawda. Bil-kemm sajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-luħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwattbu t-tapija l-baħar u fit-tielen jum irmew it-tamir tal-ġifem bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekem. It-tempesta li qabditna ma kienx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Imma issa nwissikom biex tagħmlu l-qalb. Għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss se jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' Alla li tiegħu jien u li lilu nqim u qalli: tibżax Pawlu, jeħtieġ li jien tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li dawk kollha li qegħdin jivvjaġġjaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb. Jien nemmen falla li jekk isir, sewwa sew kif ħabbar li. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuqajn lawn u lem fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna risqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżaw li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar palli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun lis-soldati: jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għal riħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: issa ġajilkom 14-il ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn? Għalhekk ħbieb, għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswikom għal saħħitkom għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, ratti l-ħajr lil Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Kollox konna 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu, bdew iħejju l-ġifen u jwadbu il-qamħ il-baħar. Xejn imbagħad sabaħ l-art ma rfuwix. Lemħu biżbajja biex tajta fiha u qatala għali jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telqhom il-baħar
u ħallew ukoll l-irbit ta' tmur. Imbagħad tellaw il-qala żgħir ta' quddiem ar-riħ u rħewla lejn ix-xtajda. Iżda f'daqqa waħda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarrag bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati jridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn, iżda ċ-ċenturjun li rid isalva lil Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jowmu ordnalhom jintefgħu l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jitlieħqu x-xatt min fuq twafel imma fuq bċejjeċ imkissra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna bi ħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-kol u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħhom fin-nar. Fi skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet ma' id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' idu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħallisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitu xejn. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. U ma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqa' fl-art u jmut f'daqqa. Wara l dawn jistennew ħafna raw li ma ġralu ebda deni, bidlu ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana bil-qalb kollha u żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud, marid bid-deni u d-diżinterija. Pawlu daħal idejh, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu tal-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqu. U rewna ġieħ kbir, u meta ġejna biex nitilqu ħabbew il-ġifen b'kull ma konna neħtieġu. Din hija l-kelma tal-mulej.
Il-mulej kun fomok qalbek biex għandha kif jixxaq l-għandu għal-istim jisem tal-missier tal-Evangelist. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom morru fid-dinja kollha. Xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva. Iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l-dawk li jemnu. Fismi ikeċċu xjaten. Jitkellmu bilsna ġodda. Jaqbdu s-srieb bidejhom. U jekk ixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella s-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Nitsenilu fl-1926 il-poeta nazzjonali Duncan bħalma kien għamel għad-9 darba niseġ poezija epika biex ifakkar dan il-jum. Din il-poezija li mhix sunett għax hija poezija itwal minn tas-soltu titkellem l-ewwel fuq it-tempesta mbagħad il-laqgħa ta' Pawlu mal-poplu tagħna u mbagħad tagħmel talba biex Malta ma tinfiret qatt minn Pawlu. Tajjeb is-sema u ġewwa sħaba sewda tkefnet ix-xemx il-kwiekeb ħbew għajnejhom. Qamet irwiefen u bajdani mewweġ taħthom il-baħar. U waħda f'waħda rajt il-ħalel kiefra jaħbtu jitkissru fuq ix-xtajta tiegħek. B'xuxthom imħabbla smajt is-siġar qodma jixru jitniedu. X'għadda ġo qalbek dakinhar min jgħidu, gżira ħanina, gżira kollok benna, ja Malta ħelwa li mill-għasel ismek tawk il-baħħara. Stħajjilt li ġovek kien dadija waħda, għalik u fidu xrar tan-nar li jolqot, jaħraq, ikisser u fajnejh il-leħħa li d-dinja triet. U xejn ma bsart li l-oħla mħabba kienet nisġet għalik fis-sema sa fil-ġrajja. Ma smajtx fil-ħsejjes tat-taqliba kifra l-anja tal-ħniena. Araftom meta fuq il-sin taż-żonqor bejn baħar u ieħor rajt kisser mirkeb. U n-nies imsejkna li mill-baħar ħelset tirfes fuq blatek. U raġel sajjar lewnu ismar ħarstu bħal ħerqa u kelmtu donna fija seħer. Ġewwa l-ħuġġieġa li kebbist minn qalbek biex issaħħanhom intrajt beżana ifarfar lifa ħajna. Li semma xtaqet ma gidmita tlaqqam fid-dem talit li ma żarġuna kienet fin-nar tefeta. Alla derlek dak il-ħin
U Pawlu għaraf li tfajla li ħatarlu Alla, itannaq miegħek u fiħdanu żammek qalbek fuq qalbu. Minħabba t-tempesta Dunkarm qed jimmaġina li ma jistax jara eżattament x'inhu jiġri. Imma jiċċelebra dak li jsejjaħ l-anja tal-ħniena meta jilmaħ lil Pawlu li sejjaħlu raġel sajjar għax hekk jiddeskrivi lilu nnifsu fl-ittri tiegħu, lewnu ismar ta' wieħed li twieled it-Turkija Tarsu, imma ħarsu bħal berqa. Kelmtu donna fiha seħer. U jimmaġinaħ ifarfar ġol ħuġġiġa l-Maltin kienu kebsu bad kbir ta' imħabba u akkoljenza lil dawn il-276 ruħ, ifarfar f'din il-ħuġġiġa lifa li qabdet ma jidu. Aħna smajnih ir-rakkont mill-Atti tal-Apostli kap 27 u kap 28 u nifmu li l-lifa u l-ħoġġieġa huma parti mill-ikonografija tal-festa tal-lum. Il-fatt li lifa toħroġ mitskuk nixfa u taqbad majit xi ħadd huwa qatt fiżiku, naturali. Imma kif jiġri ħafna drabi minn dak li huwa miktub fil-Kotba Mqazza, daw l-2000 sena ħafna urrif tal-Knisja, mhux aħna biss il-Maltin, waqfu u pruvaw jinterpretaw x'kienet tfisser din il-gidma tal-lifa u reazzjoni tal-Maltin u ta' Pawlu. Il-lifa kienet annimal subdolu li ibeżza il-gidma tagħha kif nindunaw mir-reazzjoni tal-Maltin kienet gidma li setet iġib il-mewt. Il-Maltin għal ħafna momenti jistennew li Pawlu migdum mill-lifa jintefaħ jew inkella jaqa' u jmut. U ħafna urrif jgħidulna li ħin minnhom il-Maltin jaraw il-gidma tal-lifa bħala messaġġier ta' ġudizzju. Dan ir-raġel żgur qattil ħarab mill-ġustizzja tal-Allat imma permezz tal-lifa waslet il-ġustizzja. Jgħidu qattil għaliex bil-gidma tal-velenuża tal-lifa kellu jmut. U allura b'sens kbir ta' ċiviltà kienu jemmnu fil-proporzjonalità bejn il-pina u id-delitt. Jekk inti qtilt ħaqek tmut. Għalhekk jgħidulu qattil, ma jgħidulux giddieb, ma jgħidulux ħallil, jgħidulu qattil. Għaliex dak li ġara kellu jwassal għal-mewt. U allura l-lifa fit-tradizzjoni bimillenarja tagħna hija l-akkuża u l-aġent tal-ġustizzja. Ir-reazzjoni ta' Pawlu mhijiex drammatika ħafna, sempliċiment ifarfar il-lifa ġon-nar. Il-fatt li ma jiġrilu xejn jiddetermina li l-lifa hija aġent ta' akkuża falsa. L-ġustizzja li minn għalihom kellha isseħħ permezz tal-lifa ma seħħitx. U għalhekk fl-ikonografija tal-Gafà u dak kollu sussegwenti l-Favrew ukoll jikkopja lit ta' Pawlu ħielsa mill-gidma tal-lifa. Fil-kapolavur tal-Gafà hawnhekk għandna mhux biss il-lifa niżla fil-ħuġiġa tan-nar, imma Pawlu juri idu meħlusa mill-gidma li ma jiġrilu xejn. Huma dawn iż-żewġ biex ngħidu hekk mumenti ikonografiċi, dawn iż-żewġ ġbijat li jindikaw li dan huwa Pawlu ta' Malta. Met inti tara
pittura, statwa ta' San Pawl, bidu mhux qed jura it-tlieta, it-Trinità, imma il-ħamsa hekk. Qed jgħid idi meħlusa mill-gidma tal-lifa li min għalikom kellha tagħmel ġustizzja imma kienet akkuża falsa. U b'xi mod ir-reazzjoni tiegħu hija reazzjoni ta' xi ħadd li mhux biss perswas mill-innoċenza tiegħu, imma wkoll għandu fiduċja kbira li sseħħ il-kelma ta' Ġesu li qrajna fil-Vanġelu ta' San Mark, jaqbdu s-srieb b'idejhom u ma jiġrilhomx ħsara. Għaliex il-Vanġelu li għadna kien smajna iseħħ għal żewġ punti importanti li semmi Ġesu bħala sinjali tal-preżenza tiegħu, ipoġġu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ, jaqbdu s-srieb b'idejhom u ma jiġrilhomx ħsara. Dawn iż-żewġ sinjali Ġesu iwiet li se jkunu is-sinjal tal-preżenza tiegħu mal-qaddejja tiegħu jseħħu propju fl-esperjenza Pawlina tagħna. Fil-Vanġelu ta' San Mattew insibu l-lifa 3 darbiet. B'mod naqra negattiv. Ġwanni l-ammiet jara li l-Fariżej u s-Saduċej ġejjin għar-ritwal tal-mamudija li kienet joffri mamudija tandiema, jirrealizza li jridu jagħmluha show, fatt populist, u jsejħilhom bejta tal-lifat. Jistidinhom biex l-indiema tagħhom ma tkunx ta' parsi imma tkun ta' vera. It-tieni minn daw it-3 siltiet mill-Vanġelu ta' San Mattew fej jissemma propju tissemma l-bejta tal-lifa, hemm Ġesu li rrabjat ħafna jirreaġixxi għall-akkuża falsa li dak li qed jagħmlu bil-qawwa tax-xitan. Irrabja ħafna dakinhar għax kienet akkuża infamanti li l-liben ta' Alla tgħidlu inti li qed tagħmlu bil-qawwa tax-xitan. U Ġesu lil min wassallu dal-messaġġ jgħid intom verament bejta tal-lifat. Il-lifa li bil-velenu tagħha, bil-velenu tal-kalunja, bil-velenu tal-akkużi foloz, tipprova tkisser ir-reputazzjoni tal-bniedem. U tielet darba li Ġesu juża l-espressjoni bejta tal-lifat f'San Mattew huwa meta fiċ-ċensura tiegħu lil Fariżej u s-Saduċej jikkundanna l-ipokresija tagħhom, il-fatt li qed jeżiġu mill-poplu ħafna affarijiet ibsin li huma mhumiex kapaċi jġorru. U jgħidilhom intom verament bejta tal-lifat. Għaliex qed tressqu lil Alla bħala xi ħadd qiebes li l-kmandamenti tiegħu ħadd ma jista' jimxi fuqhom. Qed tużaw il-kelma ta' Alla biex issawtu l-poplu tiegħi. Aħna s-saċerdoti ta' min ukoll nirriflettu fuq dawn il-kelmiet qawwija ta' Ġesu. Imma meta nħarsu lejn Pawlu l-Apostlu missierna u nħarsu lejn il-lifa ġol-ħuġiġa tan-nar u li safja qaddisa ta' Pawlu imħarsa minn din l-akkuża infamanti li hu qattil, aħna nieħdu r-ruħ. Dawn l-2000 sena il-missieriet tal-Knisja ħarsu lejn id Pawlu mhux ta' id ta' qattil imma li huwa għaddej tal-ħajja. Immaġinaw, ejjew insegwu ftit Pawlu kif juri l-qalb tiegħu fil-qari li smajna. Nrid jgħidilhom ismu mhux ħajja noqogħdu għalkemm ma jobduhx, jitilqu minn Kreta. Imbagħad jaqgħu f'maltempata kbira li Dunkarm jispjega b'tant mod drammatiku. Imma mbagħad għalkemm huwa priġunier, jiġifieri fil-ġerarkija tal-passiġġieri tal-276 huwa fit-tarġa tal-aħħar. Huwa ikkalzrat.
jagħtihom kelma ta' kuraġġ. Jaqsam magħhom l-esperjenza tiegħu tal-fidi għax anġlu ta' dakalla li tiegħu jien u li lilu nqim. Pawlu qed jaqsam il-qalb tiegħu, il-fidi tiegħu. Idu nagħmlu kuraġġ. Ħadd mu se jintilef, il-ġifen se jsir frak, imma ħadd mu se jintilef. U jinsisti li jibqgħu aqoċċa ħadd ma jaħrab għaliex il-weda li taħ il-mulej huwa li se jsalva u daw kollha li qegħdin miegħu. Il-kaptan, iċ-ċenturjun, is-soldati, il-passiġġiera l-oħrajn min qed jaħdem fuq il-vapur u anke il-priġunieri li isalvhom ukoll iċ-ċenturjun u rrid isalva lil Pawlu. Ma Pawlu l-Apostlu missierna mhux biss jieħu ħsieb lil passiġġieri billi jagħmlhom kuraġġ imma wkoll iġalhom jieklu xi ħaġa. U jaqbad il-ħobs ibirku, jitlob ibirku u kulħadd jieħu xi ħaġa biex jitrejjaq wara 14-il jum ma jitrejqux. Pawlu jersaq fuq il-gżira tagħna qasra, ħabsi u jieħu ħsieb l-oħrajn. Il-Maltin qabdu ħuġġieġa u rew lil dawn ħutna imħabba li ma bħala, imma Pawlu jipparteċipa wkoll f'dan l-atteġġjament, jieħu ħsieb il-ħutu, irid ukoll jalimenta, iħeġġeġ din il-ħuġġieġa. Dan huwa Pawlu li il-mulej laqana miegħu li fil-rebħa tiegħu fuq il-lifa velenuża tana sinjal ta' qawwa kbira tantu hekk li għalkemm domna nistennew, tkellimna naqra fuq bejnietna bħalma nagħmlu għadna nagħmlu sal-lum. Żgur li ġi Malta ġifieri, Malta żgur ġi. Imma ħin minnu ħsibni li u Alla, morna minn estrem għal ieħor, tipikament tagħna. Il-messaġġ tiegħi aħna nimmaġinaw lil Pawlu jeħles mill-lifa u għalli aħna wkoll infarfru il-lifa li tista' isserreb bejnietna. Il-lifa f'daw l-2000 sena dejjem fimnija bħala akkuża infamanti li l-apostlu li ġabilna l-ħajja nagħmluh qattil. U jfarfar il-lifa ġewwa n-nar. Ejjew meta nitkellmu fuq xulxin, niftakru f'dik il-lifa. Jista' jkun li l-ġudizzju tiegħi mhux skont il-verità. Jekk m'iniex ċert niskot. Kollha ħares meta ngħaddu ġudizzju fuq xulxin ikun malizzjuż. Kemm bżonn nitgħallmu mill-lifa ta' San Pawl li nkunu aġenti tal-verità mhux aġenti tal-gidba. Il-traġedja kbira hija li l-Maltin għall-bidu ħasbu li l-lifa kienet strument ta' ġustizzja. Pawlu billi farfara fin-nar jipperswadihom li kienet aġent tal-inġustizzja. U l-għażla f'idejna l-aħwa. U r-raġel sajjar, lewnu ismar, ħarstu bħal berqa u kelmtu donna fija seħer. Ġewwa l-ħuġġieġa li kebbist minn qalbek biex issaħħanhom int rajt beżana ifarfar lifa ħajna li semma xtaqet ma gidmita tlaqqam fid-dem talit li mażarġuna kienet fin-nar tefeta. Alla derlek dak il-ħin. U Pawlu għaraf li tfajla li ħatarlu Alla itanta miegħek u fiħdanu żammek qalbek fuq qalbu. Inti ma onqu tfajt dirajk u ħliftlu
f'bewsa ta' mħabba li hu biss missierek li qatt sal-aħħar ebda żmien ma jista' minnu jifirdek. Minn dakinhar fil-hemm, fil-aks, fix-xaba, fis-sliema bnina, fit-taqbida kiefra, żewġ qlub qawwija, Pawlu u Malta ħabbru taħbita waħda. Viva San Paolo! Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu lider u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nifirħu llum fil-mulej għaliex permezz ta' maltempata qalila oġbu jwassal fuq xtutna l-appostu missierna San Pawl biex iwasslilna l-kelma ta' Alla u jnissilna fil-fidi. Nitolbuh bil-ħerqa kollha biex il-bxara tajba tiegħu tasal sa truf l-art kollha. Issir qaddiż dawwal bid-dija tad-dawl tiegħek il-Knisja biex twassal id-dinja lil Kristu ibnek, Salvatur tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier setana għamel li aħna li l-qajna l-kelma tiegħek bil-predikazzjoni tal-Apostlu tal-Ġnus, bqgħu dejjem fidili għas-sejħa nisranija tagħna u nkunu xhieda tagħha bil-kelma tagħna u bl-eżempju ta' ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier ħanin bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna għati d-don tal-fejqan li ulidek kollha li jeħtieġuh kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier kollok imħabbajn lil dawk li jinsabu l-bot minnek u lil dawk li m'għadhomx jgħixu fid-dawl tal-fidi biex duqu mill-ġdid il-ħlewwa tal-preżenza tiegħek f'ħajjithom u jerġgħu lura għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier li tista' kollox xeret il-barka tiegħek fuq din l-art ħelwa u birek il-familji kollha tagħna biex l-imħabba vera issaltan fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U missier twajjeb tagħna ġieħ il-ħidma u tħabbrik fostna ta' San Pawl, għatina li ma nixtu qatt il-fidi li ngħixuha kif tixtieqna inti u ngħadduha bla mittifsa lil uliedna bi Kristu Sidna.
l-uffiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek, bratta ħajra l-kotra ta' ġid li fawart fuqna bil-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem lill-kobor tiegħek bil-qalb u brat ta' ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddu lek ħajr. Mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb, inti rid li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u oġbok lil qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli. Aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk Maltajja kollha tal-anġli blima kbira nfaħruk u ngħidu ntennu bla ħeda.
tassew int mulejn tilajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina għal-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien sejnata biex minn rajħibati għal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apposti b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu, bi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għati l-apposti tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn. Qarbin se jsir ħajkun hawn żewġ saċerdoti fin-nofs, saċerdoti din il-bib il-kbir, wieħed fil-kappella tal-Karità u l-kappella tas-Sagrament jekk jista' jkun immorru fl-eqreb punt għalina. Nirringrazzjaw.
nitolbu. U Alla li tista' kollox inti ta' kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġġa tal-Apostlu missierna San Pawl fostna, għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna, nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Nodu bil-qiegħda minuta żgħira qabel nkomplu bl-antifona u l-barka tal-Qudiesa. Imma nħoss li fjum ta' festa l-aħbarijiet sbieħ ikomplu iżidu l-festa. U għalhekk jekk ġieli rittilkom fuq għad il-ħaġa llum nista' ngħidilkom li mill-ġimgħa d-dieħla nibdew naraw il-xogħol tal-faċċata jsir. Ningrazzja il-kull mineni biex naslu hawnhekk. Għanna kważi wasalna biex inħabru id-dawl tagħha wkoll imma qegħdin biex, imma insomma biex tkun kompluta minn kollox. Dik l-ewwel aħbar tajba. It-tieni aħbar tajba hi. Is-sena l-oħra kont qedtilkom li l-għaqda tal-Pawlini għandha tiftaħ fond biex tiġbor flus għal-restaw tal-Knisja. Matul dis-sena, bl-għajnuna ta' Dr. Tuffinio, l-avukat tal-Kunsill Ekonomiku tagħna, ilħaqna arranġament legali u ftehim mal-għaqda tal-Pawlini, nfetaħ ukoll il-kont separat kif kont labtom is-sena l-oħra, għalhekk issa kif qegħdin biġburinaw il-Pawlini li qegħdinaw u l-Pawlini li qed jarawni mit-television. Jiena tajthom it-tejr li fi 3 snin jiġbru 200,000. Jiġifieri bejn wieħed u ieħor 70,000 fis-sena. Jiġifieri jew 70 persuna jagħtu 1,000 euro, jew 140 jagħtu 500, jew gruppi jagħtu donazzjoni. Jiġifieri mhix impossibbli kull sena jiġbru 70,000. Għalhekk inħeġġeġ il-Pawlini s-sena oħra kien hemm wieħed qiegħtaw kien diġà ġib iċ-ċekk buk qedlu stenna qedlu għax iridu nagħmlu l-affarijiet sewwa. U wieħed mill-qiegħtaw ukoll mill-membri tal-għaqda għalli ħażir għamit bis-sekkattulu. Issa naħseb qiegħtaw tisma' li ġejt judna. Mela dawk iġġiex aħbarijiet sbieħ. L-aħħar aħbar sabiħa wkoll qed niċċelebraw il-150 sena ta' La Valletta rridu daqqet fil-dan u jixtiequ jagħtu preżentazzjoni l-ismu.
Qabel nagħtikom il-barka nixtieq nawgura lil Pawlini kollha ma lil pajjiżna kollha il-festa tajba. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Viva San Pawl Missier.
Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu minn ġewwa l-Belt Valletta fil-festa tal-Apostlu Missierna San Pawl. Nitolbu. Mulej, għenna nozzu u ngħixu bis-sħiħ dik il-fidi li tajtna u li ġabilna Missierna San Pawl. Ejna napprezzaw din il-grazzja li tajtna lilna l-koll bħala ġens. Żommna taħt il-ħarsin tiegħek u tħallina qatt nwarbu minn fostna dak li inti żrajt fina sa mill-bidu. Amen. Nixtiequ nafżawkom li għada f'jum il-morda se ssir quddiesa l-morda u l-carers tagħhom fil-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid l-10 ta' filgħodu. Il-quddiesa hi organizzata mill-Għaqda Trasport tal-Morda Flurt l-Umtal u se jiċċelebra l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Grazzi tal-li naqattu magħna. Nawguralkom il-festa tajba.